Sitwazzjonijiet li ħalluk bla kliem. Il-pulizija kellhom anke każ fejn mara kienet qed tissuq u titma' lit-tarbija tagħha. Din hija biss waħda mis-sitwazzjonijiet fit-toroq Maltin elenkati mill-Ispettur Nicolas Vella fl-intervent tiegħu waqt il-programm NetLive. L-Ispettur Vella, illi ġej mit-taqsima ta' traffiku, semma kif hemm ħafna sitwazzjonijiet li jirriżultaw f'inċidenti u li jakkaġunaw ġrieħi gravi u anka imwiet. U hawn irrefera wkoll għal dak illi jiltaqgħu miegħu il-pulizija fit-toroq. Rajna ħafna affarijiet fit-triq. Kif għattajb inti l-lum mamrin bil-Bluetooth, imma rajna min qed jagħmel konferenza waqt li qed isuq. Mamma mia. Jiġifieri video conference waqt li qed isuq, mu jmiss il-mobile biex jaqleb minn kamera l-oħra. U apparti brek semmejt persuna mara tagħmel il-make-up. Ħalli nsemmu n-nisa wkoll. Rajna wkoll persuna titma' tarbija tagħha waqt li qed isuq. ċertu affarijiet tajt ma' daw n-nies ma jafux jista' jiġrek anka sempliċement bumper to bumper. F'dak il-każ seta' kien fatali għat-tarbija. L-Ispettur elenka wkoll 3 fatturi prinċipali li jikkaġunaw inċidenti ta' traffiku f'pajjiżna. B'dawn ikunu il-veloċità eċċessiva, sitwazzjonijiet illi telfu mill-attenzjoni tas-sewwieq u n-nuqqas tal-użu tas-seatbelt anka fuq wara tal-vettura. Aħna qed naraw diversi inċidenti u it-3 fatturi li qed jiġru dawn l-inċidenti huma 3. Jiġifieri, waħda hija l-iktar invenzjoni antika li saret fil-karozza li hija seatbelt. In-nuqqas tal-ilbis ta' seatbelt kemm quddiem u kemm wara hija bil-liġi Malta, imma ħafna nies li qed iweġġgħu huma ma kinux libsin is-seatbelt. Bl-istess Ispettur jispjega li huwa importanti li wieħed ma jaqbiss għal konklużjonijiet fejn jidħlu l-inċidenti, hekk kif wieħed irid jara l-istampa kollha, fejn spjega li l-awtoritajiet jemmnu ħafna fir-responsabbiltà kollettiva. U aħna nemmnu wkoll il-fattur ta' shared responsibility. Aħna ġieli jkun hemm traffic accidents u di toħroġ minn inkjesti, ma ġieli toħroġ wara diversi xhur. Li mhuwiex biss it-tort tax-xufier li ġara, jista' jkun li kien hemm difett fil-karozza, li kien hemm xi ħadd li kellu jarah dak id-difett, jista' jkun hemm difett fl-engineering ta' triq, li dak li kien ħaġa kellha tiġi investigata qabel, jew inkella ħxejjex fit-toroq, siġar fit-toroq. L-Ispettur fisser kif il-korp tal-Pulizija se jkun qed joħloq taqsima speċifikament tal-inċidenti ta' traffiku. Bl-Ispettur jispjega li huwa ħafna x-xogħol li jagħmlu l-awtoritajiet sabiex jistabbilixxu l-kawżi u t-tort tal-inċidenti. E kif it-tort jista' anke jaqa' fuq il-persuni li jkunu weġġew jew saħansitra mietu. Intant ħareġ kif matul is-sena saru 1700 road check, b'170 minnhom isigru fil-perjodu tal-festi u kienu 11 il-persuna li jinstabu taħt l-effett tal-alkohol. Preżenti għal din id-diskussjoni fuq Net Television kien hemm ukoll ir-rappreżentant mid-Doctors for Road Safety, it-tabib Gordon Caruana Dingley, li wkoll spjega kemm huwa importanti li kulħadd iżomm il-kawtela u l-attenzjoni fit-toroq għal aktar sigurtà.